Sfortunatament din il-fira importanti ħafna ġiet traskurata min-naħa tal-gvern, tħalliet barra mill-aġenda. Diġà qegħdin nirċievu informazzjoni li pajjiżi oħrajn qed jagħmlu kuntratti kbar mal-Libja u naħseb li kienet opportunità tad-deheb illi pajjiżna tilef fil-Build Libya Fair. Naħseb illi kien pass pożittiv tal-gvern illi wieġeb għas-sejħa tal-oppożizzjoni illi l-pajjiż jagħti każ iktar dak li għaddej fil-Libja. Ħafna xogħol li nistgħu nagħmlu f'dak il-pajjiż u li permezz tiegħu nistgħu nqajmu iktar il-kummerċ għalina. Naħseb li pajjiżna għandu ħafna xi joffri, in-negozjant Malti għandu ħafna xi jagħti u hija opportunità tad-deheb illi rridu ma nitilfux. U l-oppożizzjoni ħadkun qedem biex tinsisti mal-gvern illi dal proċess li jidher li beda jibqa' għaddej.